Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela qal li Gvern Laburista se jkompli joħloq il-ġid sostenibbli billi jinċentiva investiment ta' livell li minnu jgawdu negozji u l-ħaddiema Maltin u Mawċin. Dr. Bela wassal dan il-messaġġ meta żar negozju tal-inbit lokali flimkien mad-deputat mexxej l-affarijiet tal-Partit Laburista Alex Aġus Saliba, il-Kap Eżekuttiv Leonid Mekej u l-Ministru għall-Ekonomija, Teknoloġija u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri. Sit in-negozju Mark Borċ qalilu aktar minn 20 sena jikkultiva r-raba b'kollaborazzjoni mal-bdiewa fl-inħawi tas-Siġġiewi, ir-Rabat u Ħaddingli biex ikun jista' jkabbar tipi differenti ta' għeneb billan jipproduċi l-inbit lokali. Spjega li ilu jipproduċi ma' 6,000 fliexkun inbit fis-sena minn dawn id-dwieli li wħud minnhom ilhom jiġu kultivati bejn 28 u 55 sena mill-bdiewa. Borġ fisser l-importanza ta' negozji ta' din ix-xorta, speċjalment għal niċċa turistika li qed tikber sena wara l-oħra ta' turisti li jżuru Malta għal esperjenza gastronomika. Għalli din hija waħda mill-kumpaniji Maltin qed jattiraw dat-tip ta' turisti ta' kwalità, bil-maġġor parti tagħhom jiġu mill-Istati Uniti li jfittxu dawn it-tip ta' esperjenzi partikolari.